L-użu tan-nal ta' żwiemel imur lura bosta snin. In-nala tipproteġi lis-sieq taż-żiemel bħalma żarbun jipproteġi sieq il-bniedem. Minn żmien għal żmien ikun hemm il-bżonn li dawn jinbidlu għax id-difer jitwal u jinqaleb ta' wara quddiem. B'martellu xafra tinqala n-nala u wara fuq l-inkwina titnaddaf il-qija tan-nala biex jiġi stabbilit jekk hemmx bżonn li tinbidel. Din is-sena, issa se tkun parti minn kors full-time li se jibda joffri l-MCAST lil kull min għandu għal qalbu dawn il-bejjem. L-istudenti se jitħarġu fil-kura tas-saqajn ta' żwiemel kif innelu il-bejjem iżda wkoll fl-anatomija u s-saħħa tad-difer. Għal hemm bsajla li ilha snin taħdem b'mod volontarju ma' żwiemel, taħriġ bħal dan huwa meħtieġ. Aħna bħala NGO dejjem nippruvaw intejbu s-sistema fejn jidħlu żwiemel Malta, kemm fejn jidħol ir-relazzjoni tagħna mal-horse owners u anke bħala tarif anke mal-iskejjel. Allura huwa dejjem importanti li l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' żwiemel bħal is-sena tan-nal u affarijiet oħra ikunu ta' standard tajjeb. Allura dal-korsijiet ovvjament huma dejjem importanti. Iżda l-kors ma jqafx mad-difer u n-nala, l-istudenti se jingħataw taħriġ ukoll fil-veterinary nursing, fin-nutrizzjoni, fil-fiżjoloġija u fil-maniġjar ta' żwiemel. It-tagħlim fil-klassi se jissaħħaħ b'esperjenza diretta fuq il-post tax-xogħol. Il-ħtiġa l-kors full-time f'dan il-qasam ilha tinħass l-aktar fi żmien meta s-settur tal-kura tal-annimali qiegħed jingħata qafas aktar professjonali u regolat. U sfortunatament s'issa ma kienx hemm dal-full-time course, jiġifieri aħna jekk ħanna regolaw, irridu ovvjament noffru l-possibilità li dawk jew li qed jagħmlu diġà dax-xogħol, jew jixtiequ jibdew dil-professjoni ikollhom fejn jistgħu jistudjaw. U s-sena li se jitgħallmu l-istudenti stajna narawha b'għajnejna meta nsertajna bniedem tas-sena bit-tnalja fidu jaqta' difer twil u wara bl-imsiemer mill-ġdid iwaħħal in-nala. Kompla billi llima d-difer biex in-nala tuħu posta mal-qiegħ tas-sieq iż-żiemel. Il-kors ġie ddiżinjat ukoll flimkien ma' Federazzjoni Ewropea li tirregola korsijiet fl-Ewropa fuq it-tniel ta' żwiemel, jiġifieri qegħdin nittargetjaw li nilħqu standards Ewropej għoljin b'dan il-kors sabiex student ma li jgradwa minn dan il-kors ikun kapaċi injiel żiemel b'mod tajjeb u jagħmel l-affarijiet kollha li huma meħtieġa biex iż-żiemel jitniel kif suppost biss tal-ewwel darba se nkunu f'pożizzjoni li noffru dan il-kors full-time biex student jkun jista' jaspira li jaħdem full-time ma' żwiemel. L-applikazzjonijiet tal-korsijiet full-time tal-MCAST għas-sena akademika 2026-27 jgħalqu fl-14 ta' Awwissu.